Ir-rispett. Ħafna drabi aħna nitkellmu fuq ir-rispett anke llum il-ġurnata għaliex ħadd ieħor ma jirrispettaniex, għaliex ħadd ieħor ma jġiblix rispett u forsi nisimgħu għaliex it-tifel ma jġiblix rispett, it-tifla ma jġiblix rispett. Il-mara tat-tifel ma jġiblix rispett, il-kunjata ma jġiblix rispett, laqas sieħbi ma jġiblix rispett. Laqas ommi, l-għażiża, jew missieri, jew it-tifel li l-iktar li nħobb, l-iktar li għamilt għalih u ma jġiblix rispett. Imma tajjeb li nintunaw, tajjeb li nirriflettu. Ir-rispett minn fejn irid jibda? Minn innifsi. Jekk jiena ma nibdiex nirrispetta lil innifsi, jiena ma nkunx naf kif se nirrispetta l-ħadd ieħor. Tajjeb li nirriflettu mela, meta jiena nibda nirrispetta lil innifsi, jiena nkun naf mela għaliex nitgħallem kif għandi nirrispetta. U meta jiena nibda nirrispetta lil nnifsi tfisser li jiena qiegħed nitgħallem fil-proċess biex naraf kif nirrispetta l-ħadd ieħor. U xi tfisser dan? Il-bniedem jekk naħseb jiena li ħadd ieħor mhux qed jirrispettani, għalfejn? Għaliex forsi jiena ma nirrispettax lil innifsu jgħidu allura dak ma jirrispettax lil innifsu, kif se nirrispettah jiena? Mela jiena għandi bżonn li r-riflessjoni tiegħi hija fuqi. X'rispett għandi jiena? Jiena nagħti każ għal dak li nagħmel kif nagħmlu. Kemm jiena nimpenja ruħi biex dak it-tajjeb li għandi jiena nibżalih, niskoprih u jiena mhux biss bekk niskoprih imma noħolqu biex inkompli naqsmu ma' ħadd ieħor. U allura jiena li nirrispetta tfisser li jiena nkun kontent bija nnifsi, li jiena naraf li jiena nnifsi jiena importanti, mhux biex nitkabbar imma biex inkun kburi tal-kelma li jiena nagħti. Jiġifieri jekk jiena palma jgħidilna l-Mulej Ġesu, għamlu dak li jixtiequ jagħmlu lilkom, mela jekk jiena nibda mela nixtieq min jirrispettani, irrid nirrispetta l-ħadd ieħor. U li tirrispetta lilek innifsek tfisser li inti ma tħallix il-ħadd ieħor iġorrok mal-problemi tiegħu. Li il-problemi ta' ħadd ieħor mhux jitfaħħomlok fuqek. U da xi jfisser? Li aħna pereżempju għandna importanti li ngħinu l-ħadd ieħor billi nħennu imma noqogħdu attenti li aħna ma niskużawx il-ħadd ieħor għal fatt li nitħassruh. Niftakru, min jitħassar iħassar. Titħassar int u tħassar il-ħadd ieħor għax minflok tibda tgħinu biex jirbaħ lilu nnifsu biex jisolvi l-problema imma tibda tipprova ssolvilu l-problema meta inti ma tafx x'inhi l-kawża proprja. Huwa għalhekk l-aħwa. Huwa importanti li aħna ma nitħassrux laqqas lil nfusna għax minflok nirrispettaw inkunu qed infarku lil nfusna. Mela aħna rridu naħdmu fuq kif għandna nsolvu l-problemi tagħna biex ngħinu l-ħadd ieħor isolvi tiegħu jew tagħha. Insennilkom.